Inselmilkom u nistedinkom ma' 43 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Interessanti ħafna u għal-ewwel qari li sejrin nisimgħu f'dan is-26 ħadd ta' matul is-sena. Mose jitlob l-Ispirtu fuq dawk il-leaders li jażel minn fost il-poplu fil-mixja twila fid-deżert qabel ma daħlu fl-art imweda u l-Ispirtu Talla jinżel anki fuq nies illi ma kienux magħżula minn Mose. Ġoswe jipprotesta ma' Mose jgħid mhux li kien kulħadd jirċievi l-Ispirtu Talla, mhux li kien kulħadd profeta fil-poplu ta' Alla. Dan iservi ta' background għal-Vanġelu li sejrin nisimgħu skont San Marka. Ġwanni li jgħid il-Ġesu mallem sibna l-min qed ikeċċi xjatem fismek u dan mhuwiex wieħed miċ-ċirku tagħna kemm jirrifletti u l-atteġġament tagħna l-bnedmin li dejjem qisna rridu ninħalqu f'gruppi ta' elit. Daqs li kieku aħna setet, aħna u huma, partiġjaneżmu, parrokjaliżmu. Ġwanni l-Apostlu dan jirrifletti mallem inwaqfuhom għax dawn mhumiex minn tagħna. U Ġesu juri libertà assoluta. L-Ispirtu Talla jista' jinżel fuq kulħadd. La żommuhom xejn Ġesu, le għax memħat li se jagħmel miraklu f'ismi u mbagħad malajr se jkollu ħila jgħid kontra tiegħi. X'talima kbira jatina Ġesu huwa miexi lejn Ġerusalem, huwa miexi lejn il-passjoni tiegħu. Jallimna jkollna dan il-ftuħ tal-qalb għal kulħadd. Huwa veru li aħna dixxipli ta' Ġesu ma b'daqshekk ma jfissirx li m'hemmx tajjeb, m'hemmx dak li hu qaddis u sabiħ f'kull persuna, anki dawk li ma jemnux. L-Ispirtu Talla huwa spirtu ta' libertà, jaħdem permezz ta' kulħadd. Fit-tieni parti tal-Vanġelu Ġesu jallimna biex ma nkunux ta' skandlu għal ħutna li jemnu fi Kristu. Il-kelma skandlu tfisser xi ħaġa li tfixklek, li tibblokjak. Ku Ġesu jagħmel twissija xi ftit serja, mhux biss għall-mexxejja tal-Knisja imma anke għal kull nisrani biex bl-imġiba tiegħu, bil-kelma tiegħu ma jkunx ta' skandlu. Forsi hawnhekk sewwa illi nagħmlu eżami ta' kuxjenza. Stajt jien tellift lil ħija nisrani bl-imġiba forsi ipokrita tiegħi jien li ngħid li nemmen f'Ġesu. Ġesu jinsisti illi dak kollu li jista' jfixkel lil ħuti u dak kollu li jista' jfixkel lili fil-mixja tiegħi lejn Alla għandi nevitaħ. Jalla l-mulej jatina dan l-ispirtu ta' libertà, jatina l-ispirtu qaddis tiegħu biex inkunu ġenwini, autentiċi u nwaslu lil ħutna lejn Kristu. Inselmilkom u l-mulej jatikom is-slim.